Kif timmaġinaw il-ġenna? Ġifieri la darba u qed ikoll il-pressure fuq dan mistoqsijiet għax qabel hawn ikonna intom ma tiġux kmieni magħna mija jew mal-kat. Imma aħna hawnhekk ikonna l-klikka tagħna. Il-cleaner. Jiena Jurgen illi għal-ħares najdilkom il-ġenna ta' Jurgen ma' Nikolo. Taf li najdlek. Fija ħafna bjat u fija ħafna laħam. Sewa nuqqas taħwej, ma rridx nidħol hemmhekk. Issu tipo ġenna Ta' Natali, ta' Natali. ġenna musulmana. Insomma, imma ejja nikkonċentraw fuq tagħna. Issa jena di taf kemmi problematika najdlek għalix. Għax aħna għanna kondizjonati b'dak ir-reklam tal-kafe. Ta' dawk li jkunu qed jixorbu l-kafe fil-ġenna. Jekk inti diġà wielek. Vera. Jena li hija dik. Vera. taf kif tixrob. Dik u kien hemm kalendarji qabel. Kienu qasmhom tal-mużew. Kienu qasmhom tal-mużew. Kienu jkunu kalendarji pitturi. U għad niftakar pittura tal-ġenna kien hemm Ġesu. Nafx kienet jagħmel, naf kien bil-qiegħda bil-relax kien imma. Kien bil-qiegħda vera. Iba wieħed jitaċċuntorin. Anyway, ma vera kif la jisek ġarajta diffiċli. Mbagħad iżżid l-immaġinazzjoni tiegħek u x'tixtieq inti li jkun hemm il-ġenna. Kif nixtiequha. Hekk dik iridu ngħidu. Nixtiequha, hekk tiġi mistoqsija. Kelli ngħid kif nixtieqha, ovvjament il-post fejn tkun isek tintaqa' man-nies kollha li għaddew. Tajjeb, in-nies kollha li mietu jkunu kulħadd ċell imma tiġi fl-aqweta. Fejn fi żmien li ġajjis kienet tilbes iċ-ċunturin. Taf kif bil-figer sabiħ tkun ferħan. U ma jkollok, isek ma jkollok bżonn xejn, la jkollok għalfejn tiekol, la jkollok għax kun dejjem top il-full. Tajba. Bħala post, abjad ċorta nimmaġ, abjad